35 kuntistabli tal-Pulizija inħatru surġenti waqt ċerimonja li saret fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana. 22 minnhom kienu irġiel u 13 minnhom huma nisa. Dan fil-waqt li 200 uffiċjal tal-Pulizija ingħataw medalja għas-servizz twil u effiċjenti li taw brisq il-Korp tal-Pulizija. 71 membru tal-Korp ingħataw din il-medalja għal 18-il sena servizz, filwaqt li 114 il-membru u ex-membru tal-Korp ingħataw dik magħrufa bħala l-ewwel clasp li tingħata mal-25 sena servizz. 15 il-membru u ex-membru oħra ingħataw it-tieni clasp għal 30 sena servizz. Waqt iċ-ċerimonji kien hemm preżenti l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri li stqarr li l-poplu Malti ħares lejn il-Korp tal-Pulizija bħala l-għodda ewlenija għas-sigurtà tiegħu. Dan fil-waqt li faħħar il-ħidma eżemplari tal-uffiċjali u fakkarhom fir-responsabilità u l-valuri li ġġor magħha l-uniformi. Min-naħa l-oħra l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa sostna li s-surġenti l-ġodda għandhom ir-rwol importanti fejn tidħol il-kontabilità, hekk kif il-Korp mhuwiex immexxi mill-Kummissarju waħdu. Gaffa tenna li l-Korp tal-Pulizija qabad it-triq li bl-azzjonijiet tiegħu qed isaħħaħ il-fiduċja tan-nies fih.